segretario parlamentari a dialogo pubblico Minaudesh Krisajt. Krisajt, n-ingrazzjak tal-ġejt reporter. Ma nixtieqx nagħmel programm qasir fuq hekk, ma dal-aħħar kien hemm ovvjament il-burra x'kall involvit nies fil-familja tiegħek fejn tinsabna kel kontx ma kontx b'ebda mod implikat, imma li ċertament jirrifletti fuq il-kariga tiegħek b'xi mod kif x'inhi r-reazzjoni tiegħek għal da kollu. Ir-reazzjoni tiegħi bħalma taf inti kienet waħda li jiena ovvjament ma kellix naqsam xejn ma' dan il-każ, hija reazzjoni ta' biex ngħidlek illi tħossok iddispjaċu, tħossok muġuh ukoll minn dak li jkun għaddej, però fil-verità il-pożizzjoni tiegħi kienet ċara, il-pożizzjoni tiegħi kienet illi jiena bl-ebda mod m'għandu jkollix naqsam ma' dan il-każ la qabel u lanqas wara allura nħalli il-kors tal-ġustizzja jieħu it-triq tiegħu. Ovvjament xifti tiegħu wis ta' fetwa anke psikoloġikament, però il-pożizzjoni tiegħi li jiena nibqa' għaddej, nibqa' naħdem, nibqa' għaddej bl-istess ritmu li kont għaddej bih minn meta ġejt għafdat f'din il-kariga ftit aktar minn 7 xhur ilu, u anke bl-istess ritmu wkoll li ħdiemt meta kont sindku u anke f'pożizzjonijiet oħra. L-aħħar mistoqsija fil-qosor dwar dal-każ. Inti tiddikjara li assolutament ma kellek xejn taqsam mal-avveniment li ġraw wara. Assolutament, la qabel u lanqas wara, dik kienet il-pożizzjoni tiegħi u dik tibqa' il-pożizzjoni tiegħi. Ħanduru fuq dialogu pubbliku. Inti segretu parlamentari fasam ġdid, dikasteru ġdid taħt l-uffiċċju tal-Prim Ministru. Dialogu pubbliku mbagħad ikun hemm dil-kwistjoni tas-surcharge li assolutament ġiet infasla introdotta b'ebda forma ta' dialogu. Ma naqbilx miegħek għaliex fil-verità għaddejt dialogu fuq is-surcharge. Il-problema kienet illi ir-reazzjoni. L-impożizzjoni li jkun hemm ċertu data mbagħad forsi tista' tinbidel dik ma tinkwetax? Le ma tinkwetanix għaliex il-gvern mar quddiem l-MCSD kif kien miftiem mal-MCSD illi meta jkollu l-proposti tal-gvern l-esti, ġifiri id-drafts tal-proposti l-esti, mu qudem l-MCSD u jagħmel il-preżentazzjonijiet. Fil-fatt saret laqgħa tal-MCSD twila fejn fiha saru preżentazzjonijiet eżawrjenti, anzi kien hemm kritika li l-preżentazzjonijiet kienu twali żejjed. Hemm kritika wkoll għall-kontenut tal-preżentazzjonijiet. Però issa niġu għalija, però il-preżentazzjonijiet kienu twal għax il-gvern ried ipoġġi il-karti kollha quddiem l-imsieħba soċjali. Kieu kellha ngħidlek li forsi l-Ministru Gatt seta' ittekkelja b'mod aħjar x'tgħidli? Le, l-Ministru Gatt ittekkelja b'mod tajjeb, ittekkelja billi mar fejn l-MCSD. Sensazzjoni fost il-pubbliku u l-medja. Bil-fors, għaliex il-Ministru Gatt kellu biċċa xogħol qiebsa biex iwassal deċiżjoni qiebsa, deċiżjoni li ħadd ma ħiu pjaċir bija meta inti tolli t-tariffi tad-dawlu l-ilma, ovvjament ħadd ma ħajċabċab lek, però r-realtajiet tal-pajjiż preżentament huma dawk li huma, ir-realtajiet internazzjonali huma dawk li huma. Però rrid ngħid għaliex rrid nikkonkludu wkoll fuq din il-kwistjoni tal-MCSD. Tpoġġew il-kart ħanpoġġuha il-karti kollha fuq il-mejda. Ingħataw iż-żmien, ingħataw żmien sas-sibt li ġej, talbu estensjoni u se tingħataw ukoll l-imsieħba soċjali. U għaddejjin diskussjonijiet, għaddejjin diskussjonijiet se jerġgħu jsiru laqgħat formali, għaddejjin ukoll numru ta' laqgħat informali biex finalment tinstab l-aħjar soluzzjoni. Inti li qiegħed fil-ħaj pożizzjoni ta' dialogu pubbliku. Prova kemm jista' nkun sinċir għall-inqas magħna u mat-telespettaturi mhux qed tisma' ċertu antipatija, gar fil-konfront tal-gvern.
Le anzi, naħseb li fejn jitlu t-tariffi, ovvjament ħadd. Mhux qed titkellem fuq il-tariffi, qed titkellem fuq il-tariffi. Fejn jitlu affarijiet oħra, jekk imorru fuq deċiżjonijiet li għall-gvern u issues li qed jittakilja għall-gvern fl-ewwel xhur tiegħu fil-leġislatura, jekk nieħdu t-tarzna naħseb illi l-maġġoranza kbira tal-Maltin u l-Awċin qablu mal-mod kif il-gvern jittakilja l-issju tat-tarzna u kif resqin lejn soluzzjoni. Jekk nieħdu l-liġi tal-kera, again, eżerċizzju tajjeb ħafna ta' konsultazzjoni mal-partijiet kollha involuti. Ovvja, mux kulħadd sa jaqbel, min qiegħed fil-kera u jħallas għax għalli kera fis-sena, mux ħajħu pjaċir li l-kera setolilu u xi darba tista' tispiċċalu iċ-ċans perpetwu li kellu fuq dak il-post. X'tgħid li fuq il-wediet li jagħmel il-gvern, il-Partit Nazzjonista li reġa' kien fil-gvern u li se jkun diffiċil ħafna biex jiġu introdotti. X'inti inti fix-xogħol tiegħek ġifieri tifjir biss li proposti dal-gvern tisma'? Assolutament, jiena fix-xogħol tiegħi bar wieħed waħda mill-għanijiet prinċipali tiegħi u li nżomm kuntatt kontinu mal-imsieħba soċjali u mas-soċjetà ċivili. Kemm fil-fora nazzjonali l-MCSD u twaqqif tal-Music u fil-Music, però anke b'mod ta' one to one mal-aqdiet separati. Ovvja li kull aqda jkollha il-problemi tagħha u l-pożizzjonijiet tagħha fuq ċertu deċiżjonijiet. U tisma' wkoll il-kritika lejn il-gvern, il-gvern mhux qiegħed hemm biex jisma' tifhim. Qiegħed ngħidu li għall-argument, tisma' kritika li hija ġustifikata. Ekku, jien. Mbagħad, inti, x'tagħmel? Hemm is-sensazzjoni li kull kritika li ssir, kulħadd jisimgħak, imma mbagħad ftit xejn jsir xi ħaġa dwar. Assolutament mhux hekk, jekk nieħdu diversi aspetti, jiena nista' nagħtik eżempji prattiċi, jiġifieri jekk smajna kritika fuq kif fuq il-mod kif tpoġġew anke dan tat-tariffi u allura li jridu iżjed żmien konsultazzjoni aktar għamilnija u se nkomplu qed nagħmluha. Jekk kellna suġġetti oħra quddiem l-MCSD fejn l-imsieħba soċjali waslu b'mod għawi biex ngħidlek ċertu pożizzjonijiet, jiena ħadd dawk il-pożizzjonijiet quddiem il-kabinett u quddiem il-Prim-Ministru. U ovvjament jittieħdu l-passi neċessarji biex. Bħal kull ħaġa oħra fid-dinja, id-dinja tal-politika ikollha ovvjament il-barometru tagħha. Il-barometru ta' kemm suċċess għandek il-politika hija l-kwistjoni tal-votazzjoni. Kemm ikollek appoġġ. L-elezzjoni. Qiegħed ngħidu għall-argument li fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew tal-Kwistjoni lokali ikolkom appoġġ kbir. Qiegħed ngħidu li ma jkollkomx appoġġ kbir. Inti dik tagħti wait l-dawk tip ta' barometri. Kull elezzjoni fija messaġġ. Però mill-esperjenza anke ta' snin li għaddew, rajna illi dak li ġara fl-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali. Fl-elezzjoni ġenerali. Però dawn ma jiġifieri il-messaġġi alla ħares il-messaġġ ma jieħux il-gvern ma jieħux messaġġ li jiena għadha f'elezzjoni u trid tikkonsidra wkoll speċjalment fl-elezzjonijiet lokali li ma jkunux biss l-issues nazzjonali, anzi ħafna drabi jkunu l-personalitajiet li jkunu qed jikkontestaw f'dik il-lokalità u inti eżempju. Fil-Nadur kien hemm żmien meta l-Partit Nazzjonalista kullum kien kulħadd imur ħażin u fil-Nadur iżid 5%. Fl-aħħar elezzjoni il-Partit Nazzjonalista mar iva x'ikunu voti personali ta' nies li għandhom fiduċja f'dik il-persuna li tkun is-sindku jew il-kunsulir tagħhom fil-lokalità. Jekk iżżemmilek weda partikolari li hija tibqa' stampata f'moħħi dejjem, il-weda li ikun hemm tal-meritokrazija kif jintażlu n-nies fuq il-bordijiet tal-gvern. U din is-sena rajna li assolutament ġiet kompletament injorata minn il-Prim-Ministru. Inti kif tirrispondi għal kritika bħal din? Il-weda kif jintażlu n-nies fuq il-bordijiet tal-gvern qiegħda hemm. U se tiġi mwettqa, però tinsiex il-gvern għandu programm ta' 5 snin. Il-bordijiet tridu. Kif tispjega l-fatt li n-nies kollha jew l-maġġoranza ta' n-nies li ġew appuntati huma n-nies viċin il-Partit Nazzjonalista? Ma naħsibx li hekk, naħseb li l-maġġoranza kbira ta' n-nies li ġew appuntati huma n-nies kompetenti f'dak il-qasam li ġew appuntati fih. Fil-verità, huma nies li huma li qed joffru s-servizz tagħhom anke f'dawk il-bordijiet. Dik il-weda hija weda li rridu nsibu l-metodu kif inwettquha għaliex inti. Tara time limit fuqha? Naħseb li tal-elezzjoni l-ġejja trid tkun twettqet iktar ma titwettaq malajr. Sa ħames inoħra ġifieri. Iktar ma titwettaq malajr iktar aħjar, però tinsiex li l-bordijiet tinsiex ukoll li kien il-Partit Nazzjonalista li. L-aħħar 20 sekonda, x'tixtieq li kieku rajt isir iktar malajr f'dawn l-aħħar fl-aħħar 7 xhur minn mintu ġielet reġjonali. Jiena ġej minn qasam tal-Kunsilli Lokali ma kontx parti fil-gvern allura ma tħabbaġġ wiċċek ma struttura kumplessa ta' ċivili, eċetera. Kultant kont naħseb li ċertu affarijiet tista' tagħmilhom aktar malajr. Illum bdejt nidra illi hemm ċertu burokrazija. Allura anke jien illum iva jiena wkoll responsabbli mill-better regulation u dalwaqt inniedu pjan kif hopefully innaqsu il-burokrazija sas-sena 2012 tal-inqas 25% fuq dak li għandna llum anke biex inkunu in accordance mal-Lisbon Strategy.
Chris Sighton, grazie. Grazie mille.